ċanaħ bibtijaj, ġo malija u ek, u l-lum id-deġidejt nikteb u naqsam ftit-sibijiet fuq il-falliment spettakolari ta' soċjalizmu f'pajjiżna. Preċiżament, it-titlu ta' din ir-reġistrazzjoni huwa dan. Il-proġett soċjalista f'Malta falla u dawn il-messaġġi umiljanti li ħarbu minn taħt idej żammit Lewis jispjegaw jew il-kelma favorita tiegħi bħalissa jinstanzjaw preċiżament għalfejn. Qabel nitilqu din ir-reġistrazzjoni jagħmluha possibbli l-bib tiegħi tal-Patreon, itlu patreon.com/ġomalija jekk tixtiequ tiżguraw li dan ix-xorta ta' kontenut ikompli jittella. L-indirizz huwa patreon.com/ġomalija, sieħbu biex tkunu tistgħu taċċedu l-poddati tagħna bejn jumej u erba' tiegħim qabel ma nxandruhom pubblikament, gawdu minn kontenut esklusiv għall-patruni tagħna u fl-istess ħin tagħtuna l-appoġġ li mingħajr uħwejjeġ bħal dawn ma jkunux possibbli. Mela, ix-xilja tiegħi l-lum il soċjalizmu f'Malta fallut. Ħanibda billi nisħaq x'miex qiegħed nipprova nasal għalih b'din ir-reġistrazzjoni. Minix nipproponi li soċjalizmu Malti fallut u li l-konsegwenza ta' dan u li l-unika għażla li tibqa' fuq il-mejda hija l-konservativiżmu nazzjonalist. Min jaż li jiddeduċi hekk tkun għażla tiegħu u nenfasizza li hija waħda żbaljata. Din ix-xandira hija esklusivament rendi kont ta' ideoloġija li jien għalkemm ili politikament attiv kont taħt l-illużjoni li sforz l-intenzjoni twajba li jsejsuha ma tipproduċi xejn għajr ġid. Qatza bħala kemm kelli żball. Aktar minn hekk minkejja li x-xilja li qiegħed nagħmel hi li l-ideoloġija soċjalista fixtutna fallit, dan ma jeskludix li dan l-isfreġġu seħħ f'kuntest fejn kien hemm ideoloġiji oħrajn mod partikolari in-neoliberaliżmu li kien qiegħed ukoll ikun effettiv. Però biex id-diskors jibqa' effukat inżomm esklusivament ma' nuqqasijiet tas-soċjaliżmu li jagħmluh priża faċli għall-għanijiet nefasti ta' xi wħud. Ara tlaqna. L-istatut tal-Partit Laburista li sa minn dejjem identifikar uħu bħala l-Partit Soċjalista fixtutna jisħaq li s-saħħa tas-soċjetà titkejjel bil-progress li jagħmel l-aktar magħkus. Kejl għal kollox kongruenti ma twemmin l-inħaddan jien. Għal ftit kuntess jien trabbejt familja fejn l-empatija kienet l-aktar virtu preġjata tal-volontarjat kien parti intrinsika minn ħajjitna u tul it-trobbija tiegħi samt fuliti u żożiti ma' numru estensiv ta' tfal żvantaġġati li m'għandi ebda rabta bioloġika magħhom iżda li biż-żmien tal-lim tinqishom xejn inqas minn ħuti. Kien isegwi allura li fuq il-gamma politika nissimpatizza mas-soċjalisti li l-akbar inkwiet tagħhom huwa disparità f'riżorsi, flus u aċċess li teżisti bejn il-ħaddiem, iċ-kejken, il-magħkus u dawk l-aktar li għandhom flus u seta' fis-soċjetà. Però issa li għaddew minn fuq Malta 8 snin ta' gvern Laburista msejjes fuq il-prinċipji soċjalisti demokratiċi u d-distak bejn il-fqir u s-senjur mhux tal-li ma trażanx, anzi tal-li kważi irdoppja, il-konklużjoni oġġettiva u naturali hi li l-proġett soċjalista f'pajjiżna huwa kadavru ambulanti, ċewwe mejjet u qasbisjaf. Se jkun hemm min jirribatti li 1. Il-proġett soċjalista qatt ma beda f'Malta li dan mhux soċjalizmu, għalija din l-analiżi f'qira u fil-verità mhux minnu, anzi nara ftit ta' cop out mill-ħbieb tiegħi tax-xellug li tikkawżana biex ma niskrutinizzawx il-qafas tal-problemi li qegħdin inġarbu bħalissa b'mod serju sħiħ. Storikament il-Partit Laburista kien dak li tagħna l-koll il-vot, ġestixxa t-taxxi biex jiżgur edukazzjoni u servizzi tas-saħħa għal kulħadd, eċetera. Dawn policies informati għal kollox minn prinċipji soċjalisti, policies importanti u tajbin. L-idea li l-Partit Laburista qatt ma kien soċjalist
ija ċarament zbaljata u li tajt li jumbat feċ feħdan un muskat u b'konsegwenza l-elementi soċjalisti li kienu ilom jitfnu l-eruq taħħom fil-parti tal-mit sena f'salt wieħed inqala u ntremew lem ma tinżilli xejn anqas. Is-soċjaliżmu bħal kull ideoloġija m'għandux bixra waħda u statka. Is-suriet li manifesta ruħu fihom is-soċjaliżmu huma mformati mill-istorja tas-soċjetà u l-partit fejn qiegħed jitħaddan il-valuri, il-kompetenza u l-għanijiet tal-politiċi li qed iħadnuh, il-livell ta' discerniment politiku tal-parti il-kondizjonijiet soċjali tal-pajjiż u ħafna affarijiet oħra. Dan kollu se jinforma jekk l-ideoloġija li fi anfisha jkollha ħafna elementi differenti u se tħalli l-aħjar elementi tagħha jifjorixxu fil-waqt li trażżan dawk aktar ħżiena. Jew bil-kontra, però l-ideoloġija fi anfisha bħala żerja li minnha tinbet il-politika hemm qiegħda fil-qalba ta' kollox. Issa stal ġardinara ġewwa l-politiċi bliema valuri ħiliet u għanijiet se jindokraw is-siġra tagħhom jixxettel u żarġan. Nifhem li qed hemm minn foskom għadhom mhux konvint minn dak li qed ngħid, però dan argument li se jkolli nibni biċċa biċċa ftit paċenzja u qabel naslu. It-tieni oġġezzjoni għax-xilja li s-soċjaliżmu f'Malta zombi għax il-Partit Laburista ma kienx kapaċi jonora l-wieda li jagħmel fl-istatut tiegħu stess mal-Makus, taf tkun li taħt il-PL kienu ħafna nies li mxew il-qoddim ekonomikament, il-Makus inkluż. Gvern Laburista nieda ċelker tal-istat razzan il-qatt partikolarment tan-nisa, żjed il-pensjoniet u b'konsegwenza ta' dan u għażliet politiċi oħrajn għaw aktar flus f'idejn, opportunitajiet ta' xogħol, etc. Inqer li nsib din l-oġġezzjoni ġustifikabbli imma biss sa ċertu punt. Meta taħdita ta' qafu il-progress tal-individwu irid jitqies bil-fors li kull individwu ma jiex waħdu f'vakum imma f'relazzjoni ma' bnedmin oħrajn. Ma jistax jiġi ignorat li l-mixja tal-Makus trid tiġi allura kkalkulata f'relazzjoni mal-bqija tan-nies li jgħixu miegħu fis-soċjetà. F'dan il-każ wieħed irid jistaqsi x'inhi d-distanza bejn il-qiegħ tas-soċjetà fejn jinsab il-Makus u l-quċċata. It-tweġiba hi li d-distanza taħt gvern soċjalista hija enormi b'mod li qatt ma rajna bħalu qabel ħlief meta konna kolonja li tisħaq li ċertu uħud imxew il-qudiem għax issa jaffordjaw joħorġu jieklu barra jinnaf tliet darbit fil-ġimgħa flok darba qisek qed tiċċelebra l-fatt li għall-ewwel darba f'ħajtek il-ħaqt jinnaf li xkaffa tas-supermarket imma sa ma għażad biex kbirt sem laħqhom b'new 20 xkaff oħra li jent m'għandek aċċess għalihom ta' xejn u li ħadd ieħor bl-għajnuna tal-gvern ukoll għandu aċċess għalihom kollha. Għax jekk għandi euro u int għandek 10 mela int finanzjarjament b'saħħtek aktar minni għal xahar darbit, imma jekk jien issa għandi 5 u int għandek 100, frazzjoni miegħek inkun mort lura għaġeb. U minkejja l-metrika li qed nużaw hija l-flus tali disparità finanzjarja taffettwa ħwejjeġ oħrajn bħal aċċess politiku, aċċess għal avukati li jafu jaħdmu s-sistema ġudizzjarja jew anqas kapital soċjali tipo int mistieden għal dal-festini fejn l-aktar nies potenti fil-pajjiż jiftehmu l-policies fuq l-iżvilupp jew mentix. Biex niftehmu mhux dan il-kejl biss xhieda tal-falliment tas-soċjaliżmu f'Malta, però t-tiswija ta' dan li żbilanċ u apurament ir-raġuni għaliex is-soċjaliżmu inħala u għadu jeżisti sal-lum huwa dak li jissejjaħ ir-raison d'être tal-politika tax-xelluk. U ma naħsibx li dan il-falliment fundamentali ġara biżball anqas. Ċar daqs il-kristalli pereżempju żammit Lewis jagħna u jħobbu jokrob għall-attenzjoni qisu tifel pubbexxenti infatwat ta' Jurgen. Iżda jistmer li l-minu jqis inqas intelligenti minnu nilqap il-flus li biżmien se jħorġu aktar messaġġ minn aktar deputati tal-Partit Soċjalista li spjegawna perfettament l-alleanzi tagħhom eżatt fejn qegħdin. Issa qabel ngħaddiha t-tielet oġġezzjoni nfakkarkom li jekk qegħdin issibu valur f'din ir-reġistrazzjoni u tixtiequ li tisimgħu aktar minnha, inħeġġiġkom iżżuru patreon.com/JohnMallia u tagħtuna xi naqa sostenn. Naddi issa t-tielet oġġezzjoni, l-oġġezzjoni muskat li tixbaħ l-ewwel oġġezzjoni ma mhux eżatt. Niltaqa' ma' nies li qisu ruhom tax-xelluk li jisqu li s-soċjaliżmu Malti qiegħed fejn qiegħed sforz il-malevolenza ta' Muskat li qatt ma kellu fir-realtà lan li ċekken din id-disparità ta' bejn il-fqir u s-senjur li Muskat soċjalist fals sensi kriminal li ħata fil-Partit Soċjalista għalfini nefasti tiegħu ta' Kitu ta' Konrad u ta' xi erba' teħbib oħrajn.
qabli li dan kollu minnu, però ma tagħmilx wis differenza għall-argument li qed nipprova nikkonvinċikom minnu tul din ir-reġistrazzjoni. Muscat mhuwiex l-alfa u l-omega tas-soċjaliżmu Malti, vera, kien però oġġettivament l-aktar meċej popolari ta' dan il-moviment storikament u fatwalment soċjalist. Id-daqs tar-rebħiet elettorali li gawda jiġdu dan ċarament. Jiġifieri soċjalisti kif nafuhom aħna fil-maġġoranza assoluta tagħhom qablu li Muscat huwa x-xempju personifikat tal-politika kif jippreferuha huma. Ma tagħmel sens li wieħed jisħaq li partit bi storja tal-fuq minn 100 sena ta' soċjaliżmu f'daqgħa waħda feċ fih dan Muscat u gerrex lem l-esponenti kollha tas-soċjaliżmu mill-partit li kieku il-PL ġarrab dan l-eżodu ta' partitarji Muscat ma kienx jerbaħ bil-maġġoranzi storiċi li rebaħ. Muscat anke jekk ma kienx soċjalist u fiċ-ċert huwa prodott tas-soċjaliżmu Malti. Forsi mhux biss, imma wkoll protagonista kapitlu fil-ġraja soċjalista fix-xtut ta' daqs kemm huma boffa u mintof ma fex vakum Muscat beda mill-qiegħ tal-ġerarkija soċjalista bħala ġurnalist u laħaq l-apiċi tagħha sab soċjalisti oħrajn li fehmu. Li b'Muscat fit-tmun l-għanijiet politiċi tagħhom jistgħu jintlaqgħu. Again nemmen li Muscat kien flimkien ma' oħrajn il-ġardinar li manipula l-ideoloġija soċjalista u l-attitudnijiet li kapaċi jxetlu minnha kif dirlu qabillu u ta' madwaru. Anke jekk Muscat lis-soċjalisti ħadimhom xorta huma l-istrutturi tal-Partit Soċjalista li għadhom sal-lum jiddifenduh anke nies bħal Cyrus Engerer jew Daniel Mekallef li jipproponu policies xellogin validi xorta minkejja kollox lill-Muscat jiċċelebrawh u jipproteġuh. U dil-protezzjoni interessanti nitfa' daqsxejn taħt il-mikroskopju. Se nagħmel l-argument fil-fatt li din il-protezzjoni kemm għall-Muscat u kemm għall-kull deputat soċjalista li jiżgarra u jibqa' ċċelebrat hija frott tal-inqas parzjalment elementi fid-dutrina xellugija li titfa' ħafna u ħafna piż fuq l-importanza tal-għaqda. Li kellek dakinhar taċ-ċelebrazzjoni tal-ħatra tabela f'kordin tintriga tot in-numru ta' drabi li l-kelli ma' laburisti sottolinjaw kemm sa bieħa importanti u indistruġibli l-għada ta' bejnietom kont titlef il-kont. Is-soċjaliżmu jitfa ħafna u ħafna enfasi fuq l-Unjoni biex niftehmu dan valur li jingħata importanza fil-maġġoranza assoluta tal-kampi politiċi, però fil-kamp soċjalista minħabba tradizzjoni u l-istorja tiegħu li ħares l-interessi taż-żgħir huwa ferm aktar preġġjat, kultant però sal-punt li jevvelena l-bqija tal-proġett xellugi kif ġara u Malta. L-istima li t-tradizzjoni politika xellugi għandha għall-għaqda tinbet mill-fatt li ż-żgħir li sa minn dejjem sab id-dar politika tiegħu fis-soċjaliżmu storikament fehm li fil-ġlieda kontra l-kbir jekk jisparpalja ruħu se jitlef żgur l-idea antika utli u effettiva tal-strength in numbers. Huwa minnu li samna alla kienet l-aqda li semnu biha jinnaf tas-suffraġett l-qdiet ta' drittijiet ċivili fit-taqbida kontra l-jasar tas-suwed ta' trade unions li fdew il-ħaddiema ħadd minn dawn ma kien jasal imkien mingħajr l-aqda, però l-periklu jibda meta l-valur tal-aqda jieħu preċedenza fuq kollox anke fuq il-kapaċità ta' dak li jkun li jmur kontra tmexxija tal-grupp u jieqaf lill-ħażen espliċtu. Meta l-valur tal-għaqda li hemm biex jemmanċipa lill-ħaddiem lis-suwed li n-nisa jiġi pervertit biskop. Li flok iġi bidla kif għamel storikament immant n-status quo ħallela u mdemmija. U għan fejn interpella l-ewwel parti tal-messaġġ imbarazzanti ta' Żammit Lewis fejn jistqar li wħud minn sħabu tfal żgħar li moħħhom fil-pożi. Jekk hux qed jgħid għal Aaron jew Rosjen jew Silvio ma nafx, però li qed jipponta lejh Żammit Lewis u għaw naqbel miegħu hi li teżisti ġgħajta ta' politikanti li huma ideoloġikament anzi aktar minn hekk razzjonalment immaturi. Nies li minn għalihom li l-politika mhux wis aktar minn konkors tal-popolarità li ma tirrekjedix wis ħsieb impenjat li l-għen mill-filter tal-Instagram. Il-konsegwenza hawn huma sensiela ta' politiċi li ma jarfux il-biżibilju ta' sfumaturi li jeżistu bejn l-abjad u l-iswed u għal daqstant li ċertu qodod bħal valur tal-għada mhumiex applikabbli għal kull problema billi l-martell dejjem dieni biex insammar l-imsiemer ma jfissirx li jekk għadha nipprova mbajad bih se jkolli suċċess li wieħed jostin naruħu bl-idea li l-laqda hija suprema fuq kollox u li se solvi kollox kreti fucking nata. Ovvjament perswas li hemm nies fil-PL li din l-laqda jistri fuqha mhux għax immaturi imma x'jekk l-status quo preżenti jitlef fil-poter ħaf li qabli se jiġu fil-ħara. Dawn is aktar malevolenti milli immaturi jew xi kultant xi naqam itnej. Il-prinċipju tal-laqda meta joffri kwalunkwe xorta ta' sostenn u leġittimità lil nies li ffaċilitaw is-serqa rampanti tal-poplu, assassinju ta' omu ġurnalista, Prim Ministru li tanta jsattar kollox u issa Ministru li jitbis
jissem li l-kollegi u minn wara daħrom jitnejek bihom biex jilaqba tal-kul ma bniedem li dak iż-żmien kien ċar li qiegħed jisloħ lil poplu hija għażla moralment korrotta li biż-żmien tnawwar il-kuxjenza ta' min jaf li kellu jew għandu jagħmel aħjar. Again, wieħed jista' jgħid li żammitlu mhux soċjalist fil-veru sens safi tal-kelma, però bħal Muscat nerġa' nisħaq huwa prodott tal-inqas parzjalment ta' dik l-ideoloġija u n-nuqqasijiet tagħha fil-verità wkoll. Frankament, il-fatt li ħadd minn sħabu għadu ma ħareġ jibgħatu jitnejjek li żammitlu minkejja li wera d-disprezz li jħoss lejn uħud mill-kollegi tixhed kemm il-valur tal-għaqda fil-kamp soċjalist Malti jisbuq kollox. Anke id-dinjeta personali. Jekk dan mhux evidenza ta' gruppi patoloġizzat u ruħ mitlufa, ma nafx jista' qatt fil-verità jkun. Issa laqda biex tkun minsuġa sew trid għadu lil biża' minnu tqarribna dejjem aktar viċin xulxin u għaw terġa' tidħol fil-ground it-taqti eżistenzjali soċjalista taż-żgħir kontra l-kbir. Għaw fil-fatt il-PL issellef paġna mill-ktieb ta' Donald Trump bin-narrattiva ta' establishment mistur fid-dellijiet li jekk intuħ il-laqla se jibla l-pajjiż. Establishment li meta kkuntrastat miegħu l-votan tradizzjonalment laburist se jibqa' għal dejjem l-underdog kif kien jiddelet ta' jfakkarna Muscat. Anke kit, l-aħħar ħaġa li smajna minn għandu fil-posti tella fuq il-Facebook ftit jiem qabel ma ġie arrestat kienet li u hawn qed nikkwota jeżisti establishment li għadu ma jistax jifhem jew jaċċetta kif tifel laburist irnexxa. Laburist fit rikapitali għall-effett. Ovvjament, kit jifhem li laburisti li għamlu kemm xaflus u mhu jinfastidjhom preċiżament ħadd hemm bir-rimi għax inserta li ma ġabux Castilja washing machine, però kit jifhem ukoll li minkejja li l-aġir kriminali tiegħu kontra l-poplu stess huwa ċar kristall, is-sostenn popolari jista' probabbilment xorta jerbħu jekk jaqgħad lill-underdogs warajh fi blok monolitiku billi jfakkarhom fit-teddida li hemm tistennihom kemm il-darba ma jibqgħux assolutament, imb'assolutament devoti lejn l-unika partit fixtutna li huwa t-tarka taż-żgħir kontra dan l-establishment nefast. Ovvjament il-fatt li d-disparità bejn il-kbir l-istess żgħar kważi jirdupjat taħt it-mexxija tiegħu ta' Muscat jagħmel tal-istqarrija tad-daħq jekk l-establishment gawda minn xi ħaġa fil-konfront tan-nies komuni kien mir-renju ta' kit li Kristu jaf kemm il-biċċa negozju mnawwar għamel magħhom minn wara u minn fuq darna fl-istess ħin. U kit, bħal ħafna deputati tal-partit preżenti, jafu eżatt kemm irħisa u redikola din lajta, però aktar minn hekk jafu wkoll li l-emozzjoni urġenti li titnissel mill-biża li wieħed jiġi oppressat fil-maġġor parti assoluta tal-bniedem tieħu preċedenza fuq il-ħsieb kritiku u oġġettiv. Din li l-PL jittanta b'suċċess assurd jiġifieri jippersuadi li żgħar li hu t-tarka tiegħu kontra l-akbar setat tal-pajjiż meta l-akbar setat tal-pajjiż qiegħed joħloqhom il-PL. Stess, tfakkarni f'dik l-istorja ċuċeska ta' meta l-eks president Amerikan Reagan kien ibeżda lil nies u battakk imminenti Iranjan li biżmien id-dinja saret taf li kienet l-amministrazzjoni tiegħu stess li beħħetilhom l-armi. Jekk iż-żgħir u aktar minn hekk is-soċjalist bl-intenzjonijiet nobli kollha tiegħu jeħtieġ li jinkwieta fuq xi ħaġa, jeħtieġ li jinkwieta fuq dawn il-ġganti ekonomiċi li d-daqs eżaġerat tagħhom ma rajna bħalhom qatt qabel fi xtutna. Ġganti li jew komplew jikbru taħt il-PL jew saħansitra twieldu taħt il-PL. Issa ħa nisħaq ċarament x'minix ngħid f'dal-punt. One, miex ngħid li hemm xi ħaġa intrinsikament ħażina bin-nies li jagħmlu n-negozju jsiru miljonari għax xejn dement li m'intix tabbuża mill-ħaddiema u flusek għamilthom għax irriskjajt il-kapital u ħinek biex tfajt xi ħaġa fis-suq ta' valur. Nawguralek anzi jalla jkollna aktar minnek l-inkwiet tas-soċjalist u fil-verità ta' kull ċittadin sura, anke l-miljonarju leġittimu għandu jkun immirat lejn min qiegħed jixtri elementi fil-gvern biex ir-riżorsi tal-poplu jaħtafhom biex xejn. Dik differenza dik id-distinzjoni hija kruċjali meta nħarsu lejn il-klassi tan-negozju. Tu, żgur minn ix-ngħid li l-elitiżmu f'dan il-pajjiż ma jeżistix, li m'hemmx nies bi twemmin imnejjek li minħabba l-klassi li twelit fiha ma jagħtux l-opportunità ta' ħbiberija jew impjieg li jkun ħaqek. Ovvja li dan l-aġir jeżisti ġarraħtu jien stess. Aktar ċert minn hekk ma nistax inkun, però il-verità hi li l-istrateġisti xi naqa' xejn hawnhekk qegħdin iżewġu dak li hu minnu ċoe l-eżistenza tal-elitiżmu ma' dak li huwa impreċiż jew għal kollox jafu huma stess li huwa gidba biex imbagħad minn hemmhekk titfassal narrativa popolari li taqdi lilhom strateġija fil-verità effettiva immens. Issa ħara mill-digressjoni żgħira għall-ovju ġew il-partit taż-żgħir huwa by definition il-partit li mingħajr iż-żgħir m'għandux votanti u f'demokrazija mingħajr votanti ma tibdix. Għal daqstan dejjem hemm iċ-ċans li l-Partit Soċjalista jaqa' t-tentazzjoni li jew
iżom li żgħar-żgħar jew tal-inqas iġielu jemmen li baqa' żgħar. Kif isir b'dan ħafna diskors tal-underdogs wara 10 rebħiet elettorali difila. U waħda mill-aqwa strateġiji li nista' nuża biex inżommok tħossok żgħar huwa billi naqdik bi pjaċir li nagħmellek favur blan li fik innisa l-gratitudni servili li tinstanzja ruha fil-famuża proset ministru. L-inżommok dipendenti fuq għax impliċitament li qiegħed tifhem minn dik id-dipendenza u li inti għandek bżonn li biex tfendu tiffjorixxi li m'għandekx fik il-kapaċità li tasal mingħajri. Hemm ħafna u ħafna saħħa li tingħata lill-entità li inti jew taħseb jew fil-fatt inti dipendenti fuqha. Naqra ta' Hansel and Gretelata di jekk qed tifhem li ssipru hekk miżmum f'gaġġa forsi ħa debija tintemalħelu biex titħaxxen u eventualment tittiegel. U biex naraq fuq it-tema tal-elitiżmu kont minn għalija li l-akbar elitisti ssibhom fuq il-lemin tal-ispettru politiku. Assolutament mhux vera u din għamilt aċċenna liha fuq il-post tal-Facebook b'reazzjoni għas-saga tal-messaġġi ta' Żammit Lewis bħal pedoflu li jisir purtinar fi skola primarja. L-elitist soċjalisti jifhem l-aktar deficienzi ubiquiti u gravi fil-klassi tal-ħaddiema x'inhuma u flok jipprova jifdihom minn tali nuqqasijiet jesplojtom. Issa huwa fatt storikament oġġettiv li l-Partit Laburista kien semenali f'Malta għall-kisba tal-aktar drittijiet fundamentali u bżonn jużi tagħna children's allowance, il-pensjoni, insomma, semmejna bosta ħwejjeġ minn daw aktar kmini. Ċoe, il-Partit Laburista storikament rebaħ il-gvern u minn hemm għażel li r-riżorsi tal-pajjiż ikunu investiti f'dawn l-għanijiet nobli. Li kieku m'għamilx hekk m'għamilx dawn l-għażliet il-Labour, illum żgur qegħdin f'istat fermar milli qegħdin fih, imma hawn fejn l-immaturità politika terġa' tfalli lid-deputat soċjalist li ma konsidrax biżejjed reqqa' xorta ta' relazzjoni tinħoloq bejn l-elettorat u l-istat meta l-votant jidrajqis l-istat bħala dik l-entità li tieħda kollu li għandu bżonn mingħajr ma tispjegalu d-dmirijiet tiegħu x'inhuma. Għax fil-verità m'hemmx limitu ta' kemm iċ-ċittadin jista' jitlob mingħand l-istat, partikolarment ċittadin ta' stat naxxenti li ma jifhimx demokrazija elevata kif taħdem, partikolarment ċittadin li huwa partiġġan tal-aktar partit li huwa storikament assoċjat ma' għotjiet ta' kull xorta. Jekk l-istatiz f'din id-dinamika ma jkollux il-valuri u r-razzjonalità kalibrati sew, ma jkollux il-ħila li jifhem sa fejn dawn għotjiet għandhom jaslu u iktar importanti minn hekk għal fej. U bħal ma jgħid sew il-Malti n-nies mis-seba' tieħulit. Kull min għandu tfal jaf in-natura tal-bniedem f'dan ir-rigward x'inhi li jibqa' jitlob u jippretendi l-affarijiet minn għandek sa ma tgħidlu stop, però meta dik l-istop tiġi medda bil-vot huwa faċli li ma tasal qatt u nispiċċaw nitqannaw b'700 person of trust bħalma qegħdin bħalissa. Għalhekk tiġi naturali għal xi ħadd bħal Sandro Kraus bħala head tal-customer care tal-gvern li jaqbad u jagħti ġob lil Melvin Tewma minn fuq il-poplu mingħajr ma jtebteb għajnejh għax dejjem hekk għamel. Għal għandu jaqbad jistaqsi l-mistoqsijiet is-sada. Melvin wiċċ ieħor mal-biżib billi oħrajn li qiegħda llum. Ejja nkunu issa naqafir. Dawn li ċħna laburisti li jridu biss jinqdew bħal ma saħaq Żammit Lewis ma waqgħux mis-sema. Xi ħadd dan it-twemmin, dan l-aġir rawmu fihom. U again mhux qed nitfa' l-akkuża purament fuq spallet is-soċjaliżmu, però jekk hemm politika li d-der il-votant jaħseb li l-istat obbligati m'għand nieħ huwa soċjaliżmu. Issa jekk l-istat jażel li jsir ġenitur li jfisset l-itfal flok ithom li għandhom bżonn biss u jimmotivhom biex jilħqu l-potenzjal tagħhom se nispiċċaw fl-istat li qegħdin. Għattaniet entitled li jridu jgħdew u statisti li lesti jesplojtaw dik id-dinamika għal-vot. Biss iħsara tal-immaturità politika li għallu dalija Żammit Lewis ma taqafx hemm terġa' tiġi sottolinjata għal darb'oħra fl-inkapaċità ta' uħud mis-soċjalisti li ma jifhmux il-kunċett bażiku tal-opportunity cost li teżisti f'kull tranzazzjoni. Uħud minn dawn in-nies li jinnaf li għandhom fibra morali ġusta xorta meta darhom imiss il-ħajt jirrikorru għal mantra għarriqa għall-aħħar ta' imma taħt Muscat ġan sar ħafna ġid u minnu li sar il-ġid, però wieħed irid iqis il-prezz ta' dan il-ġid x'kien. Fis-sens jekk inbeħħ il-pulmun, kapaċi noħroġ Lamborghini imma tranzazzjoni ta' għamel sens? Ovvja li le. Nifhem li wħud minnkom l-istess empatija li ġibditkom lejn ix-xelluk tal-ispettru politiku hija l-istess empatija li ġelkom temnu l-sofferenza ta' omm li ma tistax ikollha tfal mingħajr l-IVF jew raġel li mhux permess jiżewweġ ieħor tisboq fl-importanza dal-ħażen kollu li sar. Però dan jew żball l-enormi tal-kalkoli jew sempliċement qed intostru l-biża' tagħkom li tistqarru sew wara dal-paraventu morali falz. Għall-inqas il-ġmiel tal-biża'i li meta timxi għal-ġo fiha tosfur. Ma nafx f'liema biss minn semmin Alla jrid ikun mitfun is-self-esteem ta' uħud minnkom li m'intomx kapaċi timmaġinaw kif Malta tista' tiżgura li Paul u Peter jistgħu jiżżewġu jekk jixtiequ, kif ukoll fl-istess ħin tiżgura lil ġurnalisti ma jsirux trieta.
U ma din l-ideja tal-ġitta Muscat inżid il-ħsieb li hemm raġuni għalfejn Muscat sam il-bidu saħaq li huwa se jkun Prim Ministru għal 10 snin biss u qabli dik ir-raġuni li fem x'azzjonijiet irid jieħu biex jaħtaf kemm jista' jkun fil-preżent u l-poplu jkun minn għalih li qed jakkwista miegħu biex imbagħad iħallas il-konta warajh. Miskina bela bħal meta joħorġok tiekol għall-birdej sieħbek tiffangaw u tiskru biex imbagħad jisparixxi u jħallik tħokk rasek mibluħ biċ-ċifri fil-kont u fil-waqt li jiddannu reputazzjonali u istituzzjonali devastanti li ħalla u snin Muscat huma ovvji hemm konsentura ħafna aktar fina li qed ixxaqaq is-sisien tad-demokrazija ta' pajjiżna. Qis il-firda fil-pajjiż li teżisti u li tinbet mill-fatt li bejnietna għas għandna ħila nsibu qbil dwar li ma' kodiċi morali qegħdin nimxu biha bħala soċjetà. Li ma nistgħux naqblu mal-ġara jekk l-iffaċilitar tal-assassinju mill-istat ta' ġurnalista u x'ħażin jew le hija gravi. Tifhem il-ħsara żgħat xini meta l-Prim Ministru Abela jiskuża ruħu pubblikament mal-familja ta' Defni f'isem l-istat, imma l-partitarji huma biex jisqu li Abela mhux jitkellem f'isimhom. Ovvjament stqarrijiet dejjem memuża ma' proklamazzjoni ta' fedeltà assoluta lejn il-partit. Però li ma nitkellmux l-istess lingwa morali tiddividina b'mod fundamentali b'konsegwenza li tagħmilna ta' bil-fors sospettużu qed mill-ieħor. Jekk pereżempju għalik isser skużabbli u għalija le, kif nista' qatna f'dak biċċa negozju jew li tgħallim li tifla jew li tmexxi ministeru ma nistax, jekk ma tkunx xar miegħi ħanibqa' niddubitak u bir-raġun. Issa hawn ġew mifdaqqa waħda qed isejjaħ għall-għaqda kosta kollox li żewġ minuti ilu kien qiegħed jargumenta kontrija, anzi qiegħed ngħid preċiż il-kontra. L-akbar valur hawn qed nitfgħu fuq il-moralità li tippreċedi l-valur tal-għaqda u li jekk bil-bażiku fuq x'nu tajjeb u x'mhux ma jistax jintlaħaq l-għaqda nazzjonali li by the way banalment ikompli jsejjaħ għaliha l-President. La tista' qatt tkun u fil-fatt laqgħa ta' għandha tkun. U biex naqla xi ħaġa minn fuq l-istonku broda l-ħafna hashtags vakwi u bla sens ta' tim Malta jeżistu preċiżament biex dik il-ġerarkija ta' valuri tiġi invertita. Hashtag tim Malta tfisser. Ejja ninsew li l-istat en biex tinqatel ġurnalista, ejja ninsew li nofs il-kabinet tadu jitfewwa r-riħa ta' sorm minn naħsbu li qatilha u ninaqdu falenija waħda minkejja kollox. Let's sweep it all under the rug and just get on with our day. Again, xhieda ta' politiċi immaturi jew nefasti xejn aktar xejn anqas. Is-soċjaliżmu f'Malta falla u dik żgur minna, però ma jfissirx li m'hemm xi jsit minnu li ruħu tilefa, però jekk hux għal dejjem wieħed qatt irid jara. U minkejja kollox jiġifieri is-soċjaliżmu fil-fehma politika tiegħi mhux is-soluzzjoni għal kollox lanqas jeħtieġ ħsieb mill-lemin ukoll biex niftehmu, però jeħtieġ li nieħdu l-aqwa idejat mill-ispettru kollu politiku u napplikawhom fejn huma applikabbli. Jekk tal-inqas ta' tal-inqas is-soċjalist jibda billieqaf minnu fih jittradixxi l-aktar valur xellug importanti, ċoe li jemanċi bħal-iż-żgħir ikun bidu li jeħilsu mill-jasar tad-dipendenza u jgħinu minn flok jifjorixxi billi jħalli ħisib triqtu ċentrali. Billi jispjegalu li jisma' laqda sabiħa u twassal għar-rebħ, imma jekk l-opportunity kosta għal dik laqda se jkun katafru ta' ġurnalista u dinja li tqisna t-toqba tas-sorn fejn il-flus kriminali jiġu jfittxu t-tisfija li issa mhux biss waslet għal grey listing imma anke għall-assessjar negattiv tal-Moody's. Qatt tal-karti. Iż-żgħir irid jifhem li mhux fil-fatt żgħir daqskemm minn għalih, li fil-fatt il-gvern estensjoni tiegħu daqskemm jgħidi estensjoni tal-bqija ta' ġismi li meta hu familtu u l-politiku li qeddih qegħdin ifottu l-gvern ikunu qed ifottu lil komunità tagħhom stess u mhux xi entità arkaika kolonjali li imponit ruha fuq ġens minn eluf ta' mil il bogħod. Din demokrazija u l-awtorità f'demokrazija qegħdin biex tħares l-interessi tal-poplu fuq l-interess ta' kulħadd, il-Prim Ministru sħabu inkluża, qegħdin biex toħloq bil fuq liem kodiċi morali qed applika l-ġens. Tiżgura li s-sistema ġudizzjar ma tħares lejn u ċuħ li l-karrista politiku ma jużax is-seta parlamentari u ministerjali tiegħu bħalli kieku kienet ATM ta' pjaċiri li jitpartu mal-vot fuq kollox l-awtorità bħalma saħ qed Mary Brigulio fuq il-podcast qegħdin biex tagħtina viżjoni u mhux tagħtina li rridu anke jekk mhux tajjeb għalina biex aħna mbagħad intuhom il-vot. Missieri jiddeskrivija sew ukoll din meta qal li jisħajjel iż-żewġ partijiet il-kbar ġenituri ddivorzjati li għamlu minn kollox basta jkunu l-favoriti ma' tfal. Żewġ analoġiji li huma sommarju ta' sitwazzjoni preżenti. Insomma, dawn huma x-xorta ta' messaġġ li s-soċjalisti kellhom jgħaddu li kieku vera xtaqgħu li l-kulħadd jimxi l-qudiem. Spjegaw ruħhom li ħadtu żball kulħadd jgħidu dak, però spjegaw preċiżament dak li żball x'inhu, tgawdu distak storiku, storiku fuq l-avversarji politiċi tagħkom u qegħdin fucking incredibilment taħluh. M'hemmx wisq fil-miżin ta' sempliċement il-ġejjieni ta' nazzjon ta' dak kollu li
riposu ta' familkom, ta' tfal ta'kom. U ta' bil-ħaq, ma' nafx kemm intom konxi. Ta' kemm tkunu ta' d-dak, meta' żewġu stqarriet fuq kuraġġ politiku ma' pereżempju l-eutanazja jew l-smoke. Li tkunu qed jilagħbu tan-nagħmu u understatement ta' proporzjonijiet galattiċi. Iżgħu bad it-tifla tisraq mill-portmoni tomha u l-ewwel ħaġa li tgħid li 5 plus 5 equals 10. Fis-sens li sabiħ li t-tifla tittejjeb il-fakultajiet matematiċi tagħha, però il-kuraġġ f'dan il-punt jitlob li t-tifla tammetti li serqet, tiskuża ruha u minn hemm tibda t-taħdida dwar għal xiex is-serq m'għandux ikun. Il-kuraġġ politiku jitlob li t-mexxija tal-Partit Laburista torna l-iżami Lewis pubblikament jispjega wan. X'kienet jagħmel jiskambja t-tanniq patetiku ma' persuna li ċarament kien qiegħed jisraq l-iżżar meta l-istatut tal-partit jitlob preċiżament il-kontra. Dan tradiment faħxi. Tu, minn huma daw it-tfal żgħar kollhom pożi ma jifhmux xejn fil-politika? Daniel, Rosjen, Aaron, Silvio, il-ġen għandu dritt ikun jaf min mhux tal-kalibru biex jirrappreżentah. U tri, x'inhi l-istrateġija ta' żammitlu issa biex dak l-iskontu huwa l-ġaħan Laburist li kull ma jrid u li jinqeda ma jibqax injorant u dipendenti fuq l-istat. Ħa nagħlaq billi nestendi l-istadina li nista' xelluk ta' rida tajba n-nies li din daħlu l-għalija biex itejbu l-affarijiet mhux biex jibqgħu gallarija waqt li l-istituzzjoni istituzzjonijiet u d-demokratija li t-istreħ fuqhom qed jaqdu sabiex ifittxu jifmu li mhux biżejjed li huma dejjem kienu retti dak rekwiżit. Serraħ rasek li m'hemm xejn onorevoli dwarek kemm il-darba ma ssibx fik il-kuraġġ biex meta xi ħadd jiddelitta jagħmel ħerba mill-valuri tiegħek u min-niesek issib il-mezz u taqaflu. Nirrigazzatkom tal-ismajtun issaw jekk isibu valur f'dak li għadni kif samt maqom inħeġġitkom biex tqasmuh ma sħabkom permezz tal-WhatsApp, permezz tal-Facebook, il-Messenger, eccetera, eccetera. Jekk tixtiequ tagħtuna anke sosten finanzjarju għal dan ix-xogħol kollu li qed nagħmlu patreon.com/johnmallija. Saħħet għalissa, niltaqgħu ma nafx. Dat.